Il-persuni in kwistjoni jokkupaw karigi ta' kapijiet eżekuttivi jew ta' chairman, nies bħal chairman tal-Malta Enterprise Alan Camilleri illi s-salarju tiegħu fis-sena huwa ta' 70,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-Borża ta' Malta Eileen Muscat għandha salarju ta' kważi 73,000 euro fis-sena. Il-kap eżekuttiv tal-Lottery Gaming Authorities Ruben Portanier jaqla aktar minn 82,000 euro fis-sena. Iċ-Chairman eżekuttiv tal-Enemalta Aloysius Ġordumajna fis-sena għandu salarju ta' aktar minn 95,000 euro. Iċ-Chairman ta' l-MFSA, il-Professur Joseph Bannister, għandu salarju ta' kważi 82,000 euro fis-sena. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas Servizzi tal-Ilma Mark Muscat fis-sena jaqla aktar minn 65,000 euro u magħhom għandu kważi 5,000 euro oħra f'perkaċċi. Il-membri l-oħra tal-bordijiet f'dawn is-sitt entitajiet jaqilgħu bejniethom aktar minn 171,000 euro. Dan ifisser li bejniethom il-kapijiet eżekuttivi, iċ-chairman u l-membri tal-bordijiet ta' dawn is-sitt entitajiet jaqilgħu bejniethom aktar minn 500,000 euro, biex inkunu preċiżi ma' 641,000 euro.